Simon Busuttil qed juża bidla f'dak li qed isejjaħ shadow cabinet biex ineħħi min-nofs dawk l-aktar li qed jgħeddu t-tmexxija tiegħu. Għalkemm Simon Busuttil kellu jiċċaqlaq mill-pjani oriġinali. Dan minħabba r-reżistenza interna li sab tul il-jum tal-ħamis meta kienet jiltaqa' mad-deputati. Busuttil ħatar 10 kelliem ewlenin, Mario De Marco se jkun kelliem għall-finanzi u Beppe Fenekadami għall-intern. Claudette Buttigieg se tkun kelliem għas-saħħa u Claudio Grek se jkun kelliem għall-ekonomija. Chris Said se jkun kelliem għall-Għawdex. Fix-shadow cabinet se jkun hemm ukoll l-Europarlamentari Roberta Metsola u Teris Komodini Kakija li se jkunu responsabbli mill-affarijiet barranin u l-edukazzjoni. Marta Sportelli se tkun responsabbli mill-ambjent u Pola Mifsud Bonici politika soċjali. Ġesina Zoppardinata għall-ġustizzja għal din il-bidla hemm oppożizzjoni qawwija tant li hemm deputati li bdew jgħeddu li ma kinux lesti jaċċettaw ebda nomina. Simon Busuttil li kważi f'kull konferenza fl-aħħar ġimgħat der bil-grupp parlamentari warajh il-ħamis ħabbar dawn il-bidliet waħdu. Dan wara li matul il-jum kellu jagħmel diversi irtirati. Fost l-irtirati li kellu jagħmel Busuttil kien hemm dik fejn irid jagħmel lil Mario De Marco bħala kelliem tal-ġustizzja u l-intern u Jason Azzopardi assenjat minnu. Għalkemm George Puluccino, Tonio Fenek u Karl Mifsud Bonici m'għadhomx kelliem ewlenin, Simon Busuttil għalli dan ma jfissirx nuqqas ta' fiduċja fihom. Mela, l-għonet ma fallewx altru. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista fissru kif il-bidliet huma reazzjoni għal fatt li Busuttil qed iħoss li t-tmexxija tiegħu qed tiddajjef minn ċerti nies li qed jaħdmu kontrih fih dan il-Partit Nazzjonalista stess. Dan b'mod partikolari wara l-aħħar stħarriġ li sar biex juri l-opinjoni pubblika. Stħarriġ li wara li Simon Busuttil għadu ma rkupra xejn mill-iżvantaġġ li għandu kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat li bil-kontra kompla jissaħħaħ. Mistoqsijek fid-dawl ta' dan kollu jistax ikunu l-problema tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil qal li żgur li le. Riżultati elettorali kif ukoll anki surveys l-aħħar survey li ħareġ f'Diċembru li għadda kollu ta' sfiduċja fil-Partit Nazzjonalista. Ma tħoss li forsi l-problema tista' tkun int? Le ma nħoss, mistoqsija l-oħra?